ħafna players, ħafna volontiera, kolla jinaqdu għaw biex jgħinu lid-dar tal-Providenza. 53 sija ta' volleyball, mhux ċajta, ilhom jitħarġu ix-xhur. Aħna kellimna uħut minnu. Tistellef naqra ħim minn hemm naqra minn hawn dwar titlef affarijiet oħra, ma kif ħalli semmi l-World Cup jiġri titlef xi naqra l-għalfuhek. Overall jiġri tipprova tlaħħaq, jekk tib jekk ma there's a way. Ftit jimilu Alistair kellu baby boy. U xorta qed jieħu sem fil-maratona. Kieku ma ħeġġni xi mara jiġifieri ma nkunx nagħmel naħseb dis-sena. David wieħed mill-itwal players li hawn. U kważi wieħed mill-ikbar ukoll. Denis Tabiba qed tispeċjalizza barra minn Malta. Ġiet apposta minn barra minn Malta għall-maratona. U ġejna apposta biex nagħmlu maratona. Taxxa l-aktar mara li qatt tagħmlet din il-maratona. Ta' 13 bdejta sandi 35 sena. Għal Silvan il-maratona hija l-ħajja. Għax toffri lek ħafna ostakli illi inti tara x'ħa tagħmel biex tadatta ruħek għas-sitwazzjoni biex inti tuħsem fil-maratona u fl-istess ħin tipprova li l-ħajja timmiljora kemm jista' jkun. Dan Michael il-kom jgħidulu l-ġeneral. Lajtilu l-ġeneral, la sempliċi raġuni li tant ħada b'serjetà tinfoj taffariet tfara biex tixfa ta' qasman minn hekk. Tidittiru mhux ti biex tidittiru sorta. Dinamika. Kapazzjej ġapponiż imma ma tiegħi Maltija. Xi tfisser għall-emika għall-maratona? Teamwork, biberija l-familja tiegħi praticament, it-tieni familja tiegħi. Lidja u t-tifel tagħha qed jagħmlu l-maratona flimkien. Ħabba l-maratona, Julien kien għażel jitlef kunċert għal YouTube fl-Irlanda. Wara xi ġimgħa klik jgħid li ħajtlef xi għawda. U għad ħan ibda training tal-maratona, ħan ara kif iħossni l-ewwel. Imma kif dħalt fl-ambjent għad mhux ħammur li jieħu żgur. Fl-aħħar mill-aħħar di iktar għall-qalbi u għand iktar valur minn sempliċement konsert. Li aħna qed nagħmlu l-mutana, nispera li anke intom li qed tisseguna tagħmlu xi ħaġa anke jekk żgħira tiswa ħafna d-dar tal-Providenza. Ċemper, u għati donazzjoni tijak.